Fl-istqarrija pjuttost taħraq il-grupp DB ċaħad diversi allegazzjonijiet u għajdut li skont huma għaddejjin fil-konfront tal-iżvilupp tagħhom ta' City Center fis-sit magħruf bħala tal-ITS f'San Ġiljan. Fost l-oħrajn il-grupp qed jiġħad li l-applikazzjoni tagħhom wara li l-qorti għateta kontra l-awtorità tal-ippjanar kellha b'xi mod lan li minflok tgħaddim il-bib tgħaddim it-tieqa. Il-grupp qed jisħaq li l-qorti ma sprimitx ruħha dwar il-merti tal-permess, il-proċess li ntuża jew il-proġett innifsu, iżda biss kontra l-awtorità tal-ippjanar. Il-grupp kompla jgħid li l-qorti ċanfret lil xi membri tal-bord tal-awtorità tal-ippjanar li kienu għamlu stqarrijiet pubbliċi dwar il-proġett qabel ismeħ tal-bord u ma saħqu li l-applikazzjoni tagħhom kienet segwit il-proċess tal-ippjanar fis-sħiħ u l-bord kien approva l-applikazzjoni b'10 voti kontra 4. Il-grupp DB qal li huma rispettaw is-sentenza tal-qorti u saħansitra bagħtu ittra ġudizzjarja kontra l-Planning Authority fejn qed iżommuhom responsabbli legalment u finanzjarjament għad-danni li qed isofru bħala riżultat tas-sentenza kontrihom. Huma komplew jgħidu li mhumiex se jħallu li jinkisru d-drittijiet tagħhom konsegwenza ta' dak li skont il-qorti kien nuqqas min-naħa tal-awtorità tal-ippjanar. L-istqarrija tiċħad ukoll li sentenza mogħtija mill-qorti b'xi mod titlob li jerġa' jinbeda mill-ġdid il-proċess tal-applikazzjoni, imma sempliċement li jitkompla smieħ fi stadju ta' pjanar u li bħala grupp qegħdin jipproponu xi tibdil. L-istqarrija tgħid li l-binja tal-ITS se tinżamm u tiġi integrata fl-iżvilupp, is-substation tal-Gwerra l-Birda se tibqa' intatta u mhux se jsir skavar taħta, se jiżdiedu l-ispazji miftuħa u se jiġkien il-proġett. Id-DB ċaħdu wkoll id-deċiżjoni tal-qorti qed twaqqafhom milli japplikaw għal permessi ta' skavar u se jaħdin bħala gidba. Il-grupp tenna li din l-applikazzjoni hija parti mill-applikazzjoni oriġinali tal-proġett. Fl-aħħar l-istqarrija titkellem dwar gidba oħra, dik li skavar taħt binja eżistenti jeqret jew jipperikola l-istess binja. Il-grupp saħaq li kieku dan kien minnu kieku qatt ma setgħu jsiru parkeġġi tal-karozzi taħt binjiet u qalu li hemm diversi eżempji ta' bliet storiċi fid-dinja fejn sar skavar taħt binjiet importanti bl-użu tal-istess teknika. Il-grupp DB qal li qatt ma daħal f'diskussjonijiet pubbliċi, imma li se jikxef il-gideb u mhux se jħalli l-verità tintrada. L-istqarrija temtajt li l-verità tinsapaw u ma teħtieġ skavar.